it-30 ta' Novembru, festa ta' San Andrija Apostlu. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 4, versi minn 18 sa 22. F'dak iż-żmien Ġesu huwa u jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilija lemaħ żewġ taħwa, xmun jgħidulu Pietru u hu Indri, qegħdin jixħtu x-xbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom: ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġagbu ta' Zebedew u ħuh Ġwanni, qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew isewwu x-xbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu d-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Fl-għażla ta' 12 il-Apostlu nilmħu karatteristika tipika tal-ħidma ta' Alla. Ġesu għażel nies ordinarji. Ma kinux professjonalisti, lanqas kellhom xi rikkezzi jew xi pożizzjoni importanti. Għażilhom minn qalb in-nies komuni li kienu jgħixu ħajja ordinarja. Ma kellhom xi edukazzjoni speċjali u ma kellhom l-ebda vantaġġi soċjali. Ġesu ried nies ordinarji li setgħu jilqgħu s-sejħa tiegħu u jwettquha straordinarjament tajjeb. U għażel lil dawn l-irġiel mhux għal dak li kienu, imma għal dak li kienu jistgħu jsiru taħt id-direzzjoni u l-qawwa tiegħu. Meta l-mulej isejħilna biex inservuh, m'għandniex naħsbu li m'għandna xejn x'noffru. Il-mulej jilqa' dak li nies ordinarji bħalna nistgħu noffrulu u jużah għat-tkabbir tas-saltna tiegħu. Inti temmen li l-mulej irid jaħdem permezz tiegħek u fik għall-glorja tiegħu? Mulej, inti għażiltni biex inkun dixxiplu tiegħek. Ħu u ilqa' dak kollu li għandi x'noffrilek, żgħir kemm hu żgħir, għall-glorja ta' ismek. Amen.